L-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Fgħawdex flimkien mal-Awtorità għall-Iżvilupp Reġjonali Fgħawdex ippubblikaw rapport li juri kif marru n-negozji f'Għawdex fl-aħħar xhur. Rapport li sab li l-miżuri tal-baġit għal din is-sena ma ħallewx impatt fuq in-negozji. Fil-fatt fir-rapport ġie spjegat li n-negozji Għawċin ma tantx kienu pożittivi meta saret ilhom id-domanda dwar l-impatt li ħallew il-miżuri implementati minn Jannar illi għadda. Miżuri li fil-kliem l-imprendituri Għawċin ma ħallew l-ebda effett, tant illi kienu aktar minn nofs in-negozji li ddikjaraw dan. F'Għawdex in-negozji huma nkwetati dwar il-ħlas ta' taxxa l-ġdida ta' 50 ċenteżmu fuq is-settur turistiku, taxxa li daħlet fil-baġit li għadda u issa skont ir-rapport tal-GTA dan il-ħlas mistenni li jitlaq għal euro u 50 ċenteżmu u se jkun japplika biss għal Gżira Għawċija. Fir-rapport kien indikat li fil-baġit li jinsab biss ftit xhur il-bogħod is-sidin tan-negozji qed jistennew miżuri li jaffettwaw b'mod pożittiv l-operat u l-kompetittività fis-settur turistiku Għawċi, bl-appell jibqa' wieħed illi jonqsu it-taxxi. In-negozji indikaw ukoll illi tħassib prinċipali huwa dak tal-ħaddiema fejn jeħtieġ li l-Gvern jippermetti sistema effiċjenti ta' permessi għax-xogħol, flimkien ma' miżuri illi jresqu l-ħaddiema lokali lejn is-settur tat-turiżmu. Huma ndikaw ukoll illi l-infrastruttura tibqa' problema fil-kwalità tat-turiżmu, kif appellaw mill-ġdid għall-infrastruttura ta' toroq illi tkun aħjar, aktar parkeġġ speċjalment fil-qalba ta' Għawdex u anke konnettività aħjar bejn il-Gżejjer, aktar indafa u anke infurzar. Dawn l-appelli ilhom isiru snin iżda r-rapport jindika illi kollha waqgħu fuq widnejn torox. Intant il-Partit Nazzjonalista ilu xhur jinsisti li għandha tissaħħaħ il-konnettività bejn il-Gżejjer, tant li anke propona li jkun hemm vapuri ġodda bi wieħed minnhom ikun dedikat biss għal merkanzija. Dan flimkien ma' numru ta' proposti li anke jgħinu lis-sidin tan-negozji, fosthom it-tnaqqis tal-VAT għar-ristoranti u stabbilimenti tal-catering għal 7%.